Senjuri, nselmilkom u grazzi tal-li naqattu magħna għal-programm qribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq l-istazzjon 1. Fi programmi preċedenti tkellimna dwar Charles Bonello. Tkellimna dwar Charles Bonello meta ħabbar il-kandidatura tiegħu għal Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Llum il-ġurnata huwa effettivament is-Segretarju Ġenerali ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Ħatra kontroversjali kif stajtu segwu anke fuħut mill-programmi li tella l-istess Partit Nazzjonalista li kien preżenti għalihom Charles Bonello, diversi semmija tkellmu u row il-ħsibijiet tagħhom dwar din il-ħatra. Aħna f'dan il-feature tal-lum u f'dak illi ħejja Nowlin ser nkunu qegħdin nurukom aktar kontroversi marbuta ma' din il-ħatra ta' Charles Bonello. Ħansegwu dak illi ħejja għalina Nowlin għaliex fi ftit minuti konċiżu dirett bħal dejjem ser ikun qiegħed jurikom ukoll dwar xi tfisser din il-ħatra, x'kontroversi hemm marbuta ma' din il-ħatra u anke kif Charles Bonello ser ikun qiegħed iżomm żewġ irwoli minkejja li għadu kemm laħaq issa bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Nisegwu flimkien. Isem Charles Bonello, impjeg qabel assistent personali ta' Lorenz Gonzi. Impjeg issa assistent personali ta' Gonzi u Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Sew fimt, jidher li Bonello se jżomm żewġ impjiegi. Dan skont qalu stess waqt intervista li tal il-ġurnal The Times. Araw x'influwenza ħajerġa' jkollu Lorenz Gonzi fil-Partit Nazzjonalista. Interessanti li f'din l-intervista ftit jinbiss wara li ħaq il-kariga Bonello mingħajr ebda tlaqliq iddikjara li d-deputati nazzjonalisti Mario De Marco, Beppe Fenekadami u Chris Sajt huma n-nies ta' Lorenz Gonzi. Dan ġifieri qed jgħid li bħal donnu Lorenz Gonzi qatt għandu wkoll il-fazzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista u din issa ħadd tkompli tikber. Ma ninsewx li l-ħatra ta' Charles Bonello kienet waħda kemm xejn stramba. Dan għax l-ewwel ħareġ ismu. Imbagħad ħarġu smijiet oħra li iżda kollha rtiraw biex Bonello tellaq waħdu. ċara li dawn il-manuvri ifissru aktar saħħa lill-fazzjoni ta' Gonzi. Imma aktar minn hekk, żgur li tfisser aktar pressjoni fuq Bernard Grech. Din il-morsa li Grech jinsab maqbud fiha. Il-fazzjoni ta' Gonzi, dik ta' Delija u bil-ħaq, dik ta' Carol Aquilina, David Kaza u Jason Azzopardi fost oħrajn. L-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista ma jonqsux. Grazzi lilek Nowlin ta' dak li ħejjejt minn naħa tiegħek ukoll u spjegazzjoni dettaljata fi ftit minuti dwar il-ħatra ta' Charles Bonello u xi tfisser il-ħatra ta' Charles Bonello għall Partitari Nazzjonalista. Intant, Senjuri, grazzi ħafna tal-li kontu magħna għal programm ieħor qribna, jiena minn naħa tiegħi ma tbaqa' li xejn iżjed nżid ħlief inselmilkom u grazzi tal-li kontu magħna għal programm ieħor. Infakkarkom minn hawn ftit minuti oħra nagħtu bidu għall aħbarijiet fuq l-istazzjon 1. Għalissa, inselmilkom u grazzi.